Mara ta' 37 sena li tiġi Liam Debono, iż-żagħżugħ akkużat bl-attentat taqtil tal-Pulizija Simon Xkembri, ammettiet quddiem il-Maġistrat Neville Camilleri li wettqet qatt ta' serqiet minn 6 pompi tal-petrol f'diversi nħawi ta' Malta f'Mejju u f'Lulju. Il-pompi tal-petrol misruqin kienu f'Raħal Ġdid, Żabbar, Qattart, Ormi, San Pawl il-Baħar u l-Mellieħa, serqiet li kollha saru matul il-lejl. Charlotte Zammit minħal Tarxien ammettiet 6 akkużi ta' serq aggravat, 3 akkużi ta' ħsara fuq l-istess pompi u li kisret ordni ta' probation, hija kienet akkużata wkoll li saret reċediva. L-Ispettur Rodrika Ġus insista li hija għandha tingħata pjena ta' ħabs u qal li Zammit tkun ta' periklu għalija u għas-soċjetà jekk kellha tkun libera. U qal li għandha tuża żmien tagħha fil-ħabs biex tirreabilita ruħha u toħroġ minn hemm bħala persuna aħjar. Il-qorti se tkun qed tagħti s-sentenza tagħha l-ġimgħa d-dieħla. Sa dan it-tant ma saret l-ebda talba għal libertà proviżorja.